Nsellmilkom, nirringrazzjakom li lqajtu l-istedina tagħna, nsellem ukoll lil dawk li qed jarawna fuq it-televiżjoni. Wasalna fit-tmiem tal-kampanja elettorali, kważi 5 ġimgħat, kampanja elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew illi fiha l-Partit Nazzjonalista wassal il-vuċi tan-nies u qajjem u tkellem fuq issues li qegħdin jolqtu lin-nies. Dan għamilnieh għaliex il-Partit Nazzjonalista għalkemm mill-oppożizzjoni qiegħed jagħti l-enerġija kollha tiegħu għal Malta aħjar. Issa din kienet kampanja elettorali diffiċli, ser tkun elezzjoni diffiċli għall Partit Nazzjonalista għaliex il-Partit Nazzjonalista qed jiffaċċja din l-elezzjoni sena u ftit biss wara elezzjoni ġenerali li fiha tlifna b'36,000 vot. Dan qed ngħidu għaliex wieħed bil-fors irid jiftakar minn fejn tlaqna ftit iktar minn sena ilu. Però f'din is-sena kellna sfidi kbar, kellna sfidi diffiċli li ridna nelbu, dawn ma qatawniex qalbna, ħdimna u l-isfidi li kellna li kienu sfidi amministrattivi u finanzjarji li kelli niffaċċja jien bħala Segretarju Ġenerali flimkien ma' tmexxija tal-partit, kellna wkoll l-isfida li nibnu mill-ġdid l-organi, il-fora tal-Partit Nazzjonalista u għamilna dan b'tibdil fl-istatut, għamilna dan ukoll billi daħħalna nies ġodda, żgħażagħ, nisa, nies oħra illi kien ilhom li nqatgħu mill-Partit Nazzjonalista, nies li qatt ma ħadmu fil-Partit Nazzjonalista biex illum għandna taħlita sabiħa ta' nies li kienu fil-partit, qed jaħdmu fil-partit, ma' nies ġodda illi qegħdin jaħdmu f'diversi friej tal-partit wara r-riorganizzazzjoni li għamilna. Però kienet sena wkoll fejn kellna żjarat bla preċedent f'numru kbir ta' familji għand numru kbir ta' familji u negozji għaliex ridna li permezz ta' dawn iż-żjarat nifhmu l-weġat, nifhmu l-preokkupazzjonijiet tan-nies. Wara r-riżultat tal-elezzjoni ridna naraw x'kienu eżatt ir-raġunijiet, il-preokkupazzjonijiet, il-weġat li waslu għal dak ir-riżultat. U allura mbarkajna fuq programm sħiħ ta' żjarat għand il-familji, ta' żjarat għand in-negozji, u allura llum qegħdin nippreżentaw lilna nfusna quddiem l-elettorat wara dan ix-xogħol kollu bħala partit imġedded li qed jitkellem bil-lingwa tan-nies. Però ħaġa waħda ma nbidlitx, l-imħabba kbira li għandu l-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista matul din il-kampanja kellu messaġġ pożittiv u kull ġimgħa matul din il-kampanja ressaqna proposti konkreti għal Malta aħjar. Hawn toħroġ id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Aħna ma nitkellmux biss, imma impoġġu proposti konkreti fuq il-mejda. U permettuli infakkar uħud mill-proposti li għamilna matul din il-kampanja elettorali. Emenda kostituzzjonali biex nelbu id-diskriminazzjoni darba l dejjem kontra persuni għabbażi tad-diżabilità tagħhom. Issa hawn il-Partit Nazzjonalista fi kważi 25 sena li għamel fil-gvern fil-qasam tad-diżabilità għamel rivoluzzjoni sikta. It-twaqqif tal-Kummissjoni, il-liġi opportunitajiet indaqs, ir-ratifika tal-Nazzjonijiet Uniti, tat-Trattat tan-Nazzjonijiet Uniti dwar id-diżabilità, però mhux biss, twaqqif tal-Aġenzija Support, il-ftuħ ta' djar fil-komunitajiet u diversi servizzi oħra fil-qasam tad-diżabilità. Però dan mhux biżżejjed, qatt mhu biżżejjed, issa qed immorru pass oltre bi proposta konkreta biex nassiguraw illi tinqata darba l dejjem, tiġi meluba darba l dejjem id-diskriminazzjoni għabbażi tad-diżabilità. Għamilna proposti ta' emendi kostituzzjonali u meta ngħid għamilna proposti, mhux biss tkellimna dwarhom, imma poġġejna draft ta' liġi, abbozz ta' liġi fil-Parlament biex hekk issa fil-ġimgħat li ġejjin dan isib postu fl-aġenda, irid jiġi diskuss, irid jittieħed vot u nittamaw li l-Gvern jivvota mal-oppożizzjoni biex dawn jgħaddu biex hekk dawn jitlu fil-liġijiet tagħna. Anke mill-oppożizzjoni qed nagħmlu liġijiet tajbin, liġijiet li huma importanti biex inkomplu ntejbu s-sitwazzjoni f'pajjiżna. Allura emendi kostituzzjonali biex jiġu rikonoxxuti 4 drittijiet diġitali ġodda.
Ressaqna wkoll f'din il-kampanja elettorali mozzjoni fil-Parlament sabiex persuni li jkun ilhom fuq waiting lists tal-isptar biex jagħmlu xi intervent jew operazzjoni ikunu jistgħu jagħmlu użu mill-Cross Border Healthcare Directive mhux biss billi jagħmlu intervent barra minn Malta, iżda jkunu jistgħu jagħmlu wkoll l-intervent f'pajjiżna billi jutilizzaw l-isptarijiet privati. Din ukoll bla dubju hija proposta importanti li tagħti vantaġġi kbar lil pazjenti li jkunu ilhom fuq waiting list li jiġu biex jieħdu sem f'din il-Cross Border Directive illi imbagħad twassal biex ikunu jistgħu jagħmlu dak l-intervent f'pajjiżna mingħajr l-iskarjeġ mingħajr il-bżonn li jsifru qrib tal-familja u bil-vantaġġi kollha illi dak iġib. Għamilna wkoll proposti għal setturi ekonomiċi ġodda li fihom il-Gvern jista' jiżviluppa clusters ekonomiċi għal kollox innovattivi u friski għal pajjiżna bħas-settur tal-lob diġitali. Qed nitkellmu allura fuq il-ħolqien tal-jobs f'setturi ġodda. Xi ħaġa li sfortunatament dan il-Gvern f'14-il xahar m'għamilx. Ma tkellemx fuq settur wieħed ġdid. Il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern dejjem kien moħħu kif se joħloq setturi ġodda fl-ekonomija tagħna li joħolqu jobs ġodda u jobs ta' kwalità. Jiġuni f'moħħ is-settur tal-avjazzjoni, tal-farmaceutika, tas-servizzi finanzjarji, tal-gaming. Issa anke mill-oppożizzjoni qed nagħtu s-sem tagħna, qed nagħtu l-kontribut tagħna biex iva ikomplu jinħolqu l-jobs u l-jobs ta' kwalità f'pajjiżna. X'differenza mill-Partit Laburista meta kien fl-oppożizzjoni li kull darba li kienu jistaqsuha l-idea tiegħu għall pożizzjoni tiegħu kien jgħidilna stennew sal-kampanja elettorali meta noħorġu bir-roadmap tagħna, bil-programm elettorali tagħna. Le, aħna dal-5 snin ma rridux naħluhom u ma' 5 snin fejn iridu nkunu oppożizzjoni kostruttiva li noħorġu bil-proposti tagħna biex dan il-pajjiż jibqa' miex il-qudiem biex il-Maltin u l-Awċin jibqa' jkollhom kwalità ta' ħajja tajba. Min-naħa l-oħra, b'kuntrast, rajna Prim Ministru li jkun kompletament maqtuħ minn nies u minn dak li qed jitkellmu dwaru n-nies. U nagħti ftit eżempji. Joseph Muscat ma jridx jitkellem dwar il-problema li kull ma jmur qed tikber tal-qatt. Biex issa f'pajjiżna għandna kważi 8,000 ruħ li qegħdin jirreġistraw għax-xogħol. U allura ta' żgur li ma jitkellemx dwarha. Ara u l-1400 ġob mal-Gvern, 100 minnhom fil-Ministeri ġodda illi waqqaf. Dak mhumiex qed iħossu l-problema tan-nuqqas ta' xogħol, għax dak instab ix-xogħol għalihom, imma 8,000 persuna li qegħdin jirreġistraw għax-xogħol li warajhom hemm familji ma nisimgħu xejn mingħand il-Prim Ministru dwarhom. Joseph Muscat issa m'għadux jitkellem dwar u ma smajna xejn dwar ix-xogħol prekarju. In-nuqqas ta' flus fi bwiet in-nies kif ukoll in-nuqqas ta' bejħ. Sa dan mhux aħna ngħiduh. Statistika uffiċjali tal-Unjoni Ewropea xahar wara l-ieħor turi li tnaqqis ta' bejħ mill-ħwienet tagħna huwa l-akbar fl-Ewropa. Xi fisser dan qed jonqos il-konsum. In-nies qed tonfoq inqas. Għaliex qed tonfoq inqas in-nies? Għax għandha inqas flus fil-bwiet tagħha. U allura dwar dan ma jitkellimx għaliex ovvjament għandu hemm il-problema li qed tinħass minn numru kbir ta' nies. Ara minn dawk tal-qalba, minn dawk tal-familja li 200 minnhom ħarġu fl-album li ppubblikajna l-bieraħ. Dawk le, dawk ma jħossuhiex għax dawk għalihom hemm xogħol beluf ta' euro f'salarji, b'ħafna perkaċċi, karozza, mobile phone u ħafna perkaċċi oħra, imma fuq in-naħa l-oħra għandek 400,000 ruħ oħra li jiffurmaw il-popolazzjoni ta' Malta u Għawdex illi iħossu dan u dwar dan Muscat ma jitkellimx. Joseph Muscat ma jridx jitkellem ukoll u ma tkellimx dwar id-diskriminazzjoni floti tal-mediċini tal-Gvern. Tmur fejn tmur, in-nies speċjalment l-anzjani u l-pensjonanti kollha l-istess kelma. Il-Gvern Laburista daħħal ukoll il-politika floti tal-mediċini. Issa hawn qed nitkellmu fuq servizz lil dawk in-nies li huma l-aktar vulnerabbli. Diskriminazzjoni anke man-nies li huma l-aktar vulnerabbli. Il-bieraħ
il-kap tal-partit Simon Busuttil, semma eżempju wieħed ta' mediċina tenderwet illi persuna li qiegħda rikoverata l-isptar kellha tixtri din il-mediċina għaliex l-isptar m'għandhomx fl-istok tagħhom biex tkun tista' tingħata lilu. Mediċina li tiswa 65 euro u sservi biss 4 ijiem. Ġifieri ara min ikun bil-pensjoni kif jista' jlaħħaq ma' dan in-nuqqas. Aħna niltaqgħu ma' każijiet bħal dawn kuljum. Ftit ilu kont fuq programm tar-radio dalgħodu stess u ħafna mill-SMS u mit-telefonati li daħlu kollha jitkellmu fuq mediċini differenti li huma out of stock. X'differenza? X'differenza minn dak li kien jgħidilna li se jagħmel u minn dak li wettaq fil-qasam tal-mediċini il-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat. Hemm punt ieħor ukoll marbut mal-mediċini, it-traħħis tal-mediċini li jinxtraw mill-ispiżeriji. Gvern Nazzjonalista fl-aħħar perjodu tiegħu, fl-aħħar sentejn u nofs, raħħas 300 mediċina. 300 mediċina li l-prezzijiet tagħhom naqsu anke sa 60% fuq il-prezz li kellhom. Dan biftehim mal-importaturi b'ħidma min-naħa ta' gvern, b'ħidma min-naħa ta' kumitat li kien hemm apposta fuq il-prezzijiet tal-mediċini li jinxtraw mill-ispiżeriji. Għaddew 14-il xahar ta' dan il-gvern u ma traħsitx mediċina waħda. Dan ikompli jikkomplika s-sitwazzjoni fil-qasam tal-mediċini. Però issa dan huwa wkoll sintomu ta' Prim Ministru li qed jinjora lin-nies fl-ewwel sena ta' din il-leġislatura. Għandna lista twila ta' eżempji fejn il-Prim Ministru injora lin-nies. Injora lin-nies meta baqa' għaddej biex ipoġġi tanker daqs 3 pitches tal-futbol ankrat f'nofs il-bajja ta' Marsa Xlok għal power station li se tinbena ġdida. Tanker tal-gas illi injora l-kollox li n-nies ta' Marsa Xlok u Birzebbuġa u n-nies tal-Inħawi u baqa' għaddej bil-proġett għax hekk irid il-Prim Ministru. Injora lin-nies dwar il-bejħ taċ-ċittadinanza. Sakemm daħħal lil Malta ġolħajt nafu x'kienet ir-reazzjoni fil-medja barranija, nafu x'kienet ir-reazzjoni tal-Parlament Ewropew, nafu kif irnexxielu jkisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna għax injora lil kulħadd lill-oppożizzjoni lin-nies u baqa' għaddej jirromla minn fuq kulħadd bil-proposta tiegħu li jbieħ iċ-ċittadinanza biex imbagħad kellu għal darba darbtejn tlieta jibdel il-liġi. Mal-ħsara kienet laħqet saret. Sal-lum ukoll għadu ma ppubblikax u qed iġib kull skuża inkluż li gideb biex ma jippubblikax il-kontratt ma' Henley and Partners. Tiftakru l-ġimgħa l-oħra stess, Ministru tal-Ġustizzja u l-Prim Ministru għal darbtejn gidbu meta qalu illi dal-kontratt ma jistax jiġi ppubblikat għax qiegħed il-qorti u għax hemm ordni tal-qorti biex ma jiġix ippubblikat. Kollha tafu x'ir-riżulta li dan ma kienx veru, immissa qed inġibu skużi oħra biex intawlu inkluż li l-bieraħ il-membri tal-gvern bi skuża jew oħra ma attendewx għal Public Accounts Committee li suppost kellu jiddiskuti meta se jiġi pubblikat u eżaminat dan il-kuntratt u allura ma kienx hemm quorum u l-laqa ma setax issir. Injora lin-negozji u lill-industrija meta ma ħadimx biżżejjed biex jinnegozja pakkett tajjeb ta' state aid mal-Kummissjoni Ewropea. Naħa l-oħra, Gvern Nazzjonalista baqa sa lejliet l-elezzjoni jinnegozja u jinsisti mal-Kummissjoni biex dan ma jinbidilx l-state aid li kellna qabel fl-aħħar 7 snin ma tinbidilx fil-waqt li Gvern Laburista f'dawn l-14-il xahar assolutament ma għamel xejn biex ftit tal-ġimgħa ilu kellna ir-riżultati li kellna fuq dan il-qasam. Injora lin-nies li ġustament stennew gvern li jaħdem għas-sewwa u mhux gvern illi jagħmmed bħala soldat tal-azzar persuna li kienet għadha kemm instabet ħatja, kandidat tiegħu li kien għadu kemm instab ħati ta' rejat kriminali u weħel sentenza ta' 2 sentejn ħabs sospiżi. U allura għalhekk importanti li l-poplu Malti Wawċi iwassal messaġġ b'saħħtu fl-elezzjoni tas-Sibt li ġej. Il-Partit Nazzjonalista wassal dak li kienu qed jgħidu n-nies matul il-kampanja elettorali.
U waslu minkejja li kienet kampanja modesta, minkejja li kellna riżorsi limitati, riżorsi finanzjarji limitati. Ħdimna kampanja bbażata fuq il-volontiera, fuq il-ħidma ta' mijiet ta' nies li taw ħinhom, li taw l-enerġija tagħhom biex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' iwassal il-messaġġ tiegħu. Permettuli nieħu l-okkażjoni biex indur fuq il-kandidati tagħna. Tim ta' kandidati li qegħdin hawn warajja li rrid nirringrazzjahom mill-qalb għan-nom tal-Partit Nazzjonalista, n-nom tal-poplu Malti Wawċi, għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawn qegħdin hemm mhux biex biss jagħtu servizz lill-Partit Nazzjonalista, ma qegħdin hemm biex jagħtu servizz lil pajjiżna. U ma 11 il-persuna kompetenti, 11 il-persuna determinati, 11 il-persuna notfa u onesti, 11 il-persuna konvinti mill-Unjoni Ewropea. Meta tqabbel it-tim ta' kandidati tagħna mat-tim ta' kandidati tal-Partit Laburista joħroġ mill-ewwel kuntrast qawwi. U ma' tim ta' kandidati li matul il-kampanja elettorali ma bżajna qatt nuruhom, ma bżajna qatt nesponuhom, ma bżajna qatt nagħtuhom l-ispazju biex jitkellmu fuq diversi suġġetti. U iva, ma' tim ta' kandidati li għamlulna unur bil-komportament tagħhom, għamlulna unur kif ġabu ruhom, għamlulna unur b'dak li tkellmu fuqu, għamlulna unur il-mod kif ħadmu senza interessi biex jassiguraw li iva il-Partit Nazzjonalista anke f'din l-elezzjoni jibda iqum fuq saqajh, ikompli it-tiġdid tiegħu, ikompli jissaħħaħ. U permettuli allura nagħmel appell. Appell lill-poplu Malti Wawċi biex meta jmur jivvota nhar is-Sibt li ġej, jivvota lil dawn il-kandidati kollha skont il-preferenzi tiegħu. Jivvota mill-ewwel sal-11 lil 11 il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista x'huma kandidati kompetenti għax huma kandidati konvinti mill-Unjoni Ewropea, għax huma kandidati li huma kollha committed li jekk jiġu eletti jaħdmu għal Malta aħjar, jaħdmu għal Malta aħjar fl-Ewropa, jaħdmu wkoll għal Ewropa aħjar, għax fl-aħħar mill-aħħar aħna parti mill-Ewropa. Aħna ma nitkellmux fuq aħna u huma għaliex aħna nħossuna parti mill-Ewropa u allura l-kandidati tagħna huma kommessi li jaħdmu għal dan il-għan. Fl-aħħar nett nirringrazzja lilkom il-ġurnalisti li mxejtu magħna matul din il-kampanja, tajnikom ix-xogħol x'tagħmlu, kellkom ix-xogħol biex intom twasslu l-messaġġ tagħna u ta' dan irridu nirringrazzjawkom ukoll għall-ħidma tagħkom.